Illum għatta tal-festi fil-kwit ma familtu li len mill-attenzjoni tal-medzi ta' xandir, li len mill-ambjent stranġir tal-Libja, u il-biza dwar ser jidġi minn ħajtu bil-mod et tibda sirħagġa ħaġa tal-passat. Għamilna kuntat ma' Pier Baldacchino, il-Malti maħtuf fil-Libja, u li rritorna Malta għal zmin il-Milet, st'armana l-luma li huwa jum ta' ozza mal familja u jista' jodda waħda. Il-Malti wasal pajizna fil-axija li il-Milet fuq titira tal-Medavja. U għal-ħeles fi tripli narri it-tlieta wara seba maħtuf u maqful. Il-grupp blisem radda li ħeles li l-Malti ċandar fil-maġdijt tal-moment tal-ħelsin. Pier Balda kienu l-unika Malti li dan il-milit u għagrat li jinsa pajizu. Nistawin insemmu koll il nowil xibberras li nħata fil-Libja fl ta' settembru. Min grupp ta' kriminali u għawasal Malta fil-bidu ta' novembru. Xeberras kien jiddiriġi kumpanija li ta' ministra parkeċi fġanżur fit il-barra minn tripli. Anka fis ta' tijaw kienu l-milizja ta' radda li intervjenew u wara 47 jum maħtuf. Xeberras kien irrakkonta kif kien inata bis ħobza u ġobna għal-axar darbit f'45 jum u għal kemmi hija li toħodna fl ta' sena li għaddiet hija storja oħra ta' Malti li żgur jinsab grat li ġie salvat mill-ħtif. Din id-darba Martin Galja ħaddim ta' 42 sena li għamel 12 il-jum maħtuf. Meta nħataf Galja kien jaħdem ma' kumpanija ta' żejt fil-Libja u nħataf li kien qed isuq lejn ix Memorji arsa u kol għal seba Maltin li kienu mpiegati tal lukanda Korintja fi Tripli li għanda sidin Maltin. Fi 27 ta jannar ta din is sena sarattak fuq il lukanda li ħallat let uffiċjali ta' sigurta u ħames persuni oħra mejta minn barra numru ta' persuni midruba wara li splodew karozza barra l-Lukanda, zewċ persuni armati daħlu fil-Lukanda u bdew jisparaw. Wara li ġewim dawra minn forzi oħra fil-21 solar, splodew li l Kienu ħafna l-Maltin li esprimew xew li Pier Baldacchino, meħlus lejlit il-milit, jirnexilu jgħatta l-festi mawlidu. Xew għafuqta minn kieja passi gbar lejn it ta' gvern ta' unita fil-Libja. Propju lejliet il-milit ħabat jum l-indipendenza fil-Libja, meta kolb ta' stat immeħxi mill kolonel Gaddafi nezzam il-poter l-Re Idris u stabili xa Republika.